Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar 4 karigi ġodda fiħdan il-Partit Nazzjonalista li fi kliemu se jagħtu lil Malta Għawdex Partit tan-Nazzjon. Il-ħatrit il-ġodda tħabbru l-ħamis filgħaxija fit-tmiem sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba bit-tema dan hu l-mument li Dr. Borg kellu mat ta' żgħażagħ fi Pjazza Tritoni l-Furjana. Dr. Borg ħabbar li l-avukata Sabina Ġuska Bordin se tokkupa l-kariga ta' kap eżekuttiv, Simon Vella Gregory campaign manager, Damien Spiteri nħatar kap ta' segretarjat ta' Dr. Borg u l-Inġinier Simon Mizzi chairperson tal-Leadership Delivery Office, uffiċċju ġdid li ntqal sa jqis lill-partit iżomma l-wedid tiegħu. Il-Kap Nazzjonalista ħabbar ukoll it-twaqqif ta' Youth Think Tank mal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista u l-fera ta' Team Start. Dr. Borg wieġeb mistoqsijiet dwar l-edukazzjoni, is-saħħa mentali, l-ambjent, Għawdex, l-isport, il-kultura u l-kwalità tal-ħajja. Dwar l-edukazzjoni wera l-fema li jsir investiment f'edukazzjoni diġitali li tammar l-istudenti b'abiltajiet diġitali u tkellem dwar ħtieġa li terġa' tinfetaħ l-iskola ta' Snajja biex fost l-oħrajn tonqos id-dipendenza fuq il-barranin. Qal ukoll li s-sistema edukattiva għandha tagħti opportunitajiet ta' scholarships brabta mal-isport u l-kultura. Dwar is-saħħa mentali, Dr. Borg qal li dan is-settur għandu jiġi molli fuq skala nazzjonali, tant li qal li fil-jiem li ġejjin sa jżid parti ma' Shadow Ministry is-solitudni u wieħed li Gvern Nazzjonalista jagħmel sptar state of the art għas-saħħa mentali u jżid il-kura preventiva. Dr. Borg irrefera wkoll riforma fil-liġi tal-ippjanar li sejħilha regress u talab diskussjoni serja dwarha bejn il-partiti biex jinstab l-aħjar għal Malta Għawdex. Semma rapport tal-Awditur Ġenerali brabta ma' sit tal-Fortina li qal wera li l-Gvern qed jitradixxi lill-poplu. Għal mistoqsijiet dwar Għawdex, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista sa jibqa' jesiġi għal flotta ġdida, effiċjenti u ekoloġika ta' vapuri u wieħed li Għawdex sa jinżamm fil-priorità tal-Partit Nazzjonalista. L-attività politika fetħet il-festi tal-Indipendenza 2025.